450,000 euro. Din hija s-somma minn fuq medda ta' 4 snin mill-Ministeru tal-Finanzi jmexxi minn Tonio Fenech fuq karozzi ġodda u fuel għal numru ta' uffiċjali f'dan l-istess Ministeru. B'kollox bejn l-2008 u l-2011 intefqu 360,000 euro fuq karozzi ġodda għal dawn l-uffiċjali. L-iktar żewġ karozzi li swew flus inxtraw għaċ-Chairman tal-GoZo Channel u għaċ-Chairman tal-kumpanija ARMS. Il-karozza ċ-Chairman tal-GoZo Channel swit 26,000 euro. Il-karozza taċ-Chairman tal-kumpanija ARMS swit 23,000 euro oħra. Fl-istess perjodu fuq dawn il-karozzi intefqet is-somma ta' 83,000 euro fi fuel. Il-Ministeru tal-Finanzi taħt it-tmexxija ta' Tonio Fenech fil-bidu ta' din is-sena mexxa l quddiem eżerċizzju sħiħ biex inaqqas l-ispiża tal-Gvern b'40 miljun euro fejn fost oħrajn tnaqqset l-ispiża fl-oqsma tas-saħħa, tal-edukazzjoni, tal-persuni b'diżabilità u tal-ħarsien soċjali.